Grazzi ħafna u nirringrazzjakom li ġobkom tiġu għal din festa ta' dan il-qaddiż kbir. Santu Ktieb. U ltqajna fil-jum id-dedikat lilu. Is-sera ma nafx hekk dan hux il-jum ta' meta ġarrab il-martirju, għax dal-ktieb ġie bosta drabi persegwitat. Jew forsi il-jum li meta ġie kanonizzat, għax huwa wkoll ġarrab il-glorja tas-sema. Imma dan għadu ħaj, għadu postna. Allora forsi aħjar ngħidulu il-qudusija tiegħu l-ktieb. Jew il-mqarbizza tiegħu l-ktieb. Jew in-notorjetà tiegħu. Għax kultant hemmluli niddubita kemm dak-ktieb huwa qaddiż tas-sew. Għax praspara mal ukoll. Aktar minn dawk li għamel San Pawl meta kien għadu Sawlu jippersegwita lill-insara. Imma ejja nwarbu dawn it-tikli kollha fil-ġenn. U ngħidulu biss saħibna ktieb. Għax la darba ġejtu għawżin forsi huwa ħabr tagħkom, forsi mhux ħabib tal-qalb, imma sempliċement ħabib nisqinilu hemm kont biex tgħaddu mill-eżamijiet. U forsi nervjatu qalbilkom moħħkom ta' taħt fuq u tertqilkom qalbkom. Imma l-istess bħal mara u r-raġel ta' ħajjitkom baqa' magħkom sal-aħtar, fit-tajjeb u fil-ħażin. U allura jgħidu l-iffiċ, post isbaħ stani jsibu min din il-biblioteka biex li tkellmu dan il-ktieb. Issa ma maħħawx biblion, ktieb, uteka, kaxxa u kontrilur. Dan huwa s-senduq maġiku tal-kotba. Li kieku konna se nitkellmu dwar il-flora, forsi kont ngħidilkom niltaqgħu Sant'Anton jew il-Buskett. Li kieku d-diskors tista' jkun dwar l-arti sagra, forsi jkun xieraq niltaqgħu San Ġwan jew xi mużew. Imma biex nitkellmu dwar il-ktieb, m'hemmx isbaħ minn dan is-santwarji. Jekk huwa minnu dak li kien qal Ċiċerun meta kien qal kamra bla kotba hija bħal ġisem minn ar-ruħ. Allura tal-post huwa l-fasad bl-erwieħ. Dan huwa l-isbaħ mwit li ħallewna l-kavallier. Għaliex hawnhekk il-ħitan tħosshom qed isejħulek. Għax il-ħitan m'għadux aktar ħitan issa saru kotba. Bħad-dar tal-ħelu fil-ħrafa ta' Hansel and Gretel. Il-biċċa matul il-ħakma tagħhom il-kavallieri ħasbu l-aktar għal-binji tad-difiża. Jew dak marbuta ma' reliġjoni, n-nab, knejjes u palazzi u katedrali. U għal-palazzi lussużi tagħhom fejn setgħu anki jitwarbu għal xi skappatella mal-ħabiba. Imma dan huwa aktar l-uniku post li bdew esklusivament għal-ġabra tal-erf. Mhux ta' bxejn li jgħidu fil-gwerra kien hemm ħafna nitalbu anke jagħmlu l-wedi biex dal-post muflisa mit-tiġrif u l-mulej semagħhom. L-istorja kollha bdija il-Gran Mastru della Sengli meta kien ħareġ ordni li l-kotba kollha tal-membri tal-Ordni Mejtilu vjadu l-Antitteżor. Imbagħad fl-1760 il-Gran Banif tal-Ordni Louis Garret de Tencin tixtara kollezzjoni ta' 9700 ktieb mill ċertu Joaquín Fernández de Portocarrero. Kienet qamiklu 7000 skub. Ma naħsibx li kienet somma żgħira għal dik il-ħabta. Sena wara fetaħ librerija pubblika hawnhekk fil-Belt Valletta f'Bilja li kienet insejħa il-Forfantone li kienet fi Triq San Giorgio, ir-Repubblika tal-lum, kantiera ma' Triq Santa Lucia. U kien dan l-istess de Tencin li kien fatar li Gian Franġiska Ġus de Soldalis bħala librarja u kien ħallsu mill-qbutu. Imbagħad fl-1776 Darwan iddeċida li tinbena di il-biblioteka. Naturalment il-kod bissa b'16 sena kienu żdiedu sewwa. Tant il-post li sennejna ma kienx isaħħom aktar. U allura kien qabbaġ l-arkitett Stefano Iktar li kien disinja dal-post u tlestiet dil-binja fl-1996. Imma minħabba l-invażjoni tal-Franċiżi u l-inkwiet kollu li ġi wara damet battala għal xi snin. Ġiet inawgurata b'Kuċjallent fl-4 ta' Ġunju tal-1812 mis-Civil Commissioner Sir Hildebrand Oakes. Naturalment, dan il-post jekk irqogħdu nħarsu lejh sewwa ngħidu mija kien fortira. Kemm persuni ċeled ra. Biżgħet insemmu lil Giuseppe Bellan, Cesare Vassallo, Hannibal Cicluna. U l-poeta Don Carmen nifsu, illi kien fl-1900
21 kien ħatar bħala assistent bibliotekar pat-temmek hemm l-iskrivanija tiegħu. Propju u kien hemm żmien kien hemm anki il-typewriter tiegħu. U dil-karika kien dam jokkupa għal sentejn għax wara sentejn kien ħatar bħala direttur tal-libreriji distrettwali. U dil-karika kien baqa' jżomma sa ma irtira l-1936. Kultant inħoss li l-isbaħ żmien tal-ktieb kien propju il-bidunet tiegħu. Qed nirreferi għal żmien tal-manuskritti illuminati, it-tfulija tal-ktieb. U allura bħat tfulija tagħna nfarsu li għakker taħlew u nostalġija. L-iktar kotba antiki manuskritti lafu bihom fil-format tal-ktieb kif nafu ħinduba tal-net. Memorru nura madwar is-sena 400 wara Krisku. Ix-xogħol kien ħadem naturalment bl-idej kollu. U l-ktieb kien jitlesta wara xhur twal ta' xogħol. Il-biċċa kbira kien ħadbu fuq il-parċbina jew fuq il-vellum li kien ġir ta' oġol, il-nixxef u trattata apposta. Kien hemm kotba ta' Trisja u oħrajn tal-kanti tant kienu goffi u tqal li kont trid biex jarfahom kienu rridu jiġu trejn min-nies jew ikell aktar. Insomma, meta nara ċertu tfal sedin l-iskola jiena mawġin ganċ taħt it-toqol ta' basket daqsix, nibda niddubita jekk raġawx qed jipproduċu kotba bħal dawn. Għal ħafna snin ix-xogħol fuq dawn manuskritti kien isir esklusivament bil-patriji. Fil-monasteri kellhom magħmel apposta imsejħin scriptorium fejn ix-xogħol kien jitla' fil-kwiet bis-sabar u taħt dixxi tima stretta. Qabel jippjanaw il-fjieb, kull paġina kienet tiġi mfassla bir-reqqa. Jaraw fejn ġejja l-kidba u l-istampi u l-porduli u anke l-margins. Fejn xi drabi l-iskribi kienu anke jkbu xi kumment tagħhom u kultant ta' kien xi ġajta. Ix-xogħol ma kienx isir minit waħda. Kellek patrijiet li jispeċjalizzaw fil-kidba, oħrajn f'dawk l-kapitali, komplessi u elaborati, oħrajn fil-borduri, u frammenti kien ikollok dawk li jindoraw iktib bid-deb, jillegaw u jiddisinjaw il-qoxra. Ktieb kienu ħadda flus. U naturalment kienu jikkommissjonaw biss is-sinjuri, ir-renjant u n-nobli, jew għall-usu personali tagħhom, jew nkella biex jingħata bħala rigal. Allora kienet drawa illi min jikkommissjona ktieb jara tifitaħħa lilu nnifsu ġo l-istampa, jew jgeddes mal-apostli jew għall-planġni tas-smewiet. Bħalma kien jisiru pot il-kwadri titolari tal-knejjes meta l-benefattut kien jitlob li jingħata post fil-ġenna minkejja li hu jkun għadu f'din l-att. Għal ħafna snin ukoll min jikkummissjona l-ktieb kien ukoll jiddeċiedi kemm jgħid ideb fil-ktieb. Għax id-deb kien l-aktar jinqu flus. Aktar ma ktieb imqu f'deb, aktar juri qima tiegħu lejn għandha u jiffanfra kemm hu sinjur. Naturalment, għal-bidu dal-manuskritti kienu jkunu kotba tal-Knisja, b'rakkonti minn Vanġeli, minn Bibbja u Salmi, minn Niet tal-insomma kotba tal-liturġija. Imma bil-mod il-mod il-produzzjoni tagħhom bdiet toħroġ mill-monasteri u tersaq lis-settur pubbliku. U bekk bdew jitfaċċaw kodba bistejjek kamal nereski u rakkonti mill-mitoloġija u anke deskrizzjoni ta' flora u fauna, xi drabi reali u xi drabi għaldi fittizja. Kull stampa ta' dawn li kotba hija minjera ta' taritu dettalji, xi drabi tarif anki illi jmur lil hinn mit-test. Għaliex jiċċeb kultura ta' żbirilu, stil ta' ħajja ta' drawwiet li ħafna minn dawn it-tarif wasal għandna propju bis-saħħa ta' dawn il-manuskritti. U anke meta daħal l-istampar, dal-manuskritti baqgħu jiġu kkommissjonati anke sal-bidu tas-seklu 16. ċertu sinjuri kienu jikkommissjonawhom anke sempliċement bħala sjan ta' seta' ta' status hekk. Li kieku jiena kelli ningħata l-opportunità li nażel żmien meta nerġa' ngħix. Kont nażel li Supruki Patris, l-Scriptorium, impiċċi daw plittri kapitali, fjuriti, jibdu ċokroteski jittawlu minn ximkien, jew il-PG il-borduri bit-silla interzjata f'xixin, u hemmhekk fil-kwiet loqgħod lara l-ktieb jitwieled bil-mod il-mod. Is-sududu li bil-mod il-mod ġew fostqa isir farfett. U mbagħad jekk biex tal-il id-dek ikolli ħtejja xi soru żagħżugħ allura mbagħad tantu ħajabna xejn. Kif jaf kulħadd kien Johannes Gutenberg illi fis-seklu 15 irdin tal-ewwel magna tal-istampar. Il-Bibbja li kien ippubblika madwar l-1454
Il-poplu kien ħares liha b'istaġib kbir. U anki bċertu xettiċiżmu. Għax it-tipa kienet tixbaħ kważi perfettament lil ta' manuskritti. Imma l-poplu ma sax jifhem kif kien hemm dik il-preċiżjoni kollha. U allura kif iġri dejjem ngħidu l-invenzjonijiet bħal dawn. Dawk li ħobżhom kien jiddependi mill-manuskritti bdew ngħidu li dal-kotba kienu bla ruħ. Għax ma twillux bliet il-brieden imma minn magra. Imma bis-saħħa tal-istampar, il-poplu se jakkusta kopja tal-Bibbja bi prezz relattivament irħis. U dak għadu issir bidu, għax bil-mod il-magni bdew aktar sofistikati, aktar perfezzjonati, il-karta irħas u aktar aċċessibbli u l-prezzi tal-kotba aktar kompetittivi. Imma anki wara dħul tal-istampar għal ħafna snin, il-kompożizzjoni tat-testi baqgħet issir ittra bl-idejn. Anki sa kważi qisu bit-seniju. Ħafna mill-gazzetti ta' kuljum kienu jikkomponuhom billi l-kompożitur kien jieħu ittra bil-pizzetta u jibni l-vers u jaqra kollox bil-maqlub isu ġomera. Anki stamperi kbar f'pajjiżna ħannejdu ħalaq il-Progress Press li kienu jistampaw it-Times u għadhom. U dik il-ħabta anki il-Berqa li kienet gazzetta bil-Malti ta' kuljum. Kull filgħodu kienu kollhom battika ta' kbira għax kien jgħidu l-ewwel iżarmaw it-tipi tal-gazzetta tal-jum ta' qadem. Ipoġġu t-tipi kollha fil-garzella kaħpa. U mbagħad bar sabar u anki ħeffa jibru dik li jkun imiss. Kien xogħol mill-lat tal-laborus u li jitlob sena ġdida. Fit-tarf tal-erbejnijiet u l-bidu tal-ħamsinijiet li s-siri kellu stampa li ċkekla fiż-żejtun, Lotus Press. Għalkemm jien kelli xi 6 snin imma niftakru sew jikkomponi t-testi b'dan mod, it-tre bil-pinzetta. Foswej xogħol kien stampa żewġ kotba ta' Mary Mejla, kotba tal-pożiji, wieħed kien jismu Qalbu u l-ieħor Dawra Misterjuża. Kien ukoll bed joħroġ rivista letterarja, Iż-Żermieq. Ma tantx kellha ħajja twila miż-Żermieq mal-Reddi tal-Labex għax kull ma ħareġ minnhom kienu 11 edizzjoni. Però fiha kien jikdbu kittieba importanti bħal Carmelo Vassallo, Giuseppe Mustat Zopparti, Giuseppe Ketkuti, Giuseppe Cassar Policino, Don Franz Camilleri u Don Carlo stess. Xi tradi nħossina li dell-esperjenza bikrija tiegħi mar-riħa tal-linka u taċ-ċomp xettlet fija ġibda lejn il-ktieb, anki ktieb bħala oġġett immanufatturat. Meta bdejt noħroġ ewwel kotba tiegħi fil-bidu tas-sebgħinijiet, għalkemm issa kien daħal l-offset, imma il-biċċa l-kbir tal-istamperijiet Malta kienu għadhom jistampaw biċ-ċomp bil-letterpress. Għall-inqas ma kienux għadhom jissettjaw it-trassa bil-xisima bit-setta u bl-idejn, għall-inqas kienu daħlu l-lanotypes dawk il-magni kbar goffi daqs gwardarobba li fuqhom kont tittajja jinsab fuq typewriter u d-versi nħadem fiċ-ċomp. ċomp il-dewwer dak il-ħin stess, il-povru operatur minn jekk kien jibla tħaħet ta' ċomp ġo fih. Kont tara l-vers kien ħadem fuq net tal-magra u mbagħad jiżżelżaq ħdejkek li jaqaf ġo tilar u l-ewwel ħaġa li jgħidlek l-operatur kien tara ma tmissux għax kien jikwi. L-istamperiji kienu kun hemm ħsejjes li jtarxa. ċeċċib tal-antajbs u tqarmiċ ta' wagn u l-povru ktieb li s-sikta tal-iskriptorju nsabbu ġo Manikovju. U jien niskanta bigjan nifsi kif jena li tant inħobb il-kwiet imma dawk l-ħsejjes tal-istamperija kont inqishom bħala l-isbaħ sinfonija. Imma anke bil-magni l-ktieb li kil-ħabta kotta naħjit la bil-mod il-mod. Wara li ma nafx kemm kont indum nagħmel qari tal-provi, xogħol li kien ikollu nagħmel jien stess dik il-ħabtax ma kienx hawn korsijiet tal-qarrejja tal-provi u nammetti xogħol li kien qabbab nervi kbar, imma insomma. Finalment il-ktieb kien jibda jiġi impaġinat fiżikament, jiġifieri il-kompożitur kien jieħu il-versa ċompi ara kemm versi ħajkun hemm u dorbot kollox bl-ispak. Niftakar nara diwejja twal. Bil-paġin tal-ktieb tiegħi kollha skjerati kien xi ishom il-ħobs lesti ħajtħu ġol fornu. Meta kienu jgħidu li sibi justabbaw ktieb tiegħi kont ikupu xwik. Minn diskola tat nispiċċa li qasejjer dritt istamperija. U nieħu gost rajt tikferġ bil-magra fuq dik il-karta kbira. 16 il-paġna kollha flimkien imbagħad tintewa u tinbidel fuq waħda mill-manetti tal-ktieb. Imma niktar li kont nieħu gost kien ma jistampaw li oxra bil-kulur.
U nieħu gost tara l-kuluri jinbnew wieħed fuq ieħor. Għax meta tkun stamperja ċkejkina u l-magra tkun tistampa b'kulur wieħed, allura l-istampatur kellu biċċa xogħol. Ma li resti bil-ewwel kulur kien irid jaħsel il-magna u jipprepara l-kulur li jkun imiss. Kien jibda dejjem bl-aktar kulur ċar, aktarx minn l-isfar. U mbagħad jibqa' jibni kulur fuq ieħor sa ma jispiċċa bil-kulur iswed. Ġieli kont nitlobhom biex jistampaw qoxa jekk jista' jkun nhar ta' Sibt biex inkun nista' nqatta' nofs ta' nar mal-magna. Għax dana kien hemm stampatur li kien tassew ħelm biex ma ngħidx kelma oħra. Meta kien jissettja l-magna kien jistartja u jħallija sejra waħida. U jitlaq jagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor. Issa qed titkellem fuq l-offset. Kien attar xi mur fit-dar kun joqgħod jagħmel il-fils. Imma jekk il-magna tixċatta mill-ilma, il-kulur jibdew ħerġin kollha mżelġin. U jekk ma tkunx pront tarmihom, japru jiġu illegati fil-ktieb u flok ikollok 4 ħżiena ikollok 4 kodba ħżiena. Għalik kont noqgħodlu għassa mal-magna u kif lara xi ħaġa isir ħażin, nitfil il-magna, narmi ħżiena u nsejjaħ. Kien hemm żmien meta kont nieħu gost inżomm kopja ta' xhur kollha pal-kodba tiegħek tgħidx kemm għandhom xhur bisse. U ġieli anki kopja tal-ktieb kollu, meta jkun stampat dik il-karta kbira, 8 paġi fuq naħa u 8 paġi fuq oħra. Il-ftit li naf fuq l-istampara, tallimtu dik il-ħabta. Meta kont dieħlu ħiex bl-istamperiji u literalment li ċappas bil-linka. Illum mod ieħor. Illum il-jom ma nidħol ġo stamperija. Illum ġieli konna każi meta ktib istampjaw fis-Serbja jew wiċċina ma nasibx li stanqoġġa jusajjer minn hawn l-hemm. Illum kollox online u kollox b'ċerta perfezzjoni u preċiżjoni. Nieħu gost lak illum rari jaqbeż żbalbu f'ximkien. Ma ġikolli qalbi taqta' kif kont dari, dari kont kważi nibsa nieħu ktieb mill-istamperija għax nibża li kif niftħu ħansib xi ħaġa illi marret żberġ. Imma kif jiġri dejjem aktar ma kollox ikun mi ħarin, aktar iddew nixċen u għal meta l-ħajja ketto fil-nas fidi akbar. Mela fit-tfuliti kelli ktieb li kienet baċitu lizija mill-Amerika, ktib ta' Pinocchio. Fil-qoxra tal-autobiografija tiegħi ġelli jżomm nifsik tieni qed inżomm fidi dan l-ktieb. Kien kollu milli bl-istampi mill-film ta' Disney. Fil-fatt meta ma nafx kemm wara kont rajt il-film, kont rajt immeraviljat. Għax tħajjil qed nara l-istampi tal-ktieb tiegħi ċaqalqu u jieħdu l-ħajja. Għax kont diġà sirt nidħla tal-karattri tal-Volker, Attus u Geppetto. Għal ħafna snin dak li ktieb kien il-ġanna tiegħi. Kull meta kont inkun xi tit imdejja jew inkwetat, għax anke tfal kultant ikun qalbhom sewda mhux hekk. Kont irpittex dak li ktieb u qalb il-ġukar l-Italjan ta' Geppetto u ġol moħba ta' saq il-balena kont ninsa d-dinja. U l-istess tista' ngħid tal-korba tal-iskola. Qed niftakar tal-Ingliż tal-primarja, il-Wide Time Reader, jew kif konna nsiru oħra l-kodba ta' Tom and Dan, għax il-karattri prinċipali kienu żewġ taħwa, Tom u Wen. Dawn il-kodba kellhom stampi bil-kulur fuq il-kaler, kienu pinġuti mill-artista Rosemary Fardell u kienu ġew stampati fl-Oxford University Press. L-istejjer kienu jimxu pass mas-sena skolastika, jiġifieri għal-miliet konna kienu wasalna fl-istorja l-pasturi tal-Ibbu. Mbagħad għal-lejt kellna xi ħaġa dwar il-figolli. U jekk nibqgħu mixjin pass ma naslu stejjer dwar il-baħar u nkunu qrobna lill-vaganzi tas-sajf. Imma kif tistgħu timmaġinaw l-aktar qalbi kienet is-sejsi tal-Malti ġabra ta' wart. Dak li ma tamparra se jiftakru dak il-vers fil-korba taż-żgħar Pili l-ħisar isa ibda aqra. Kienet sensiela nfassa bil-għar. Bilan li tejn li tfal jissillabaw il-kliem. Ħisar. Isa ibda aqra. Kellam il-maġija tal-kelma. Għalkemm nampetti ta' kien hemm sentenzi li qatt ma stajt nirrelata magħhom, niftakar kien hemm sentenza minnhom kienet mexxa baqra waħdu u stampa ta' tifel qed imexxi baqra. Murġib it-tfal tal-lum jaqraw xi ħaġa. Mużgur qattraw baqra ħajja jaħseb ara kemm mexxewa waħidhom. Xufut minnhom bix-xorta su jmexxu kelb.
Imma apparti il-ġmiele ta' dawn l-istejjer tal-tfal żgħar, u mbagħad kien hemm ta' tfal il-kbar. Il-famużi novelli ta' Deli Zammit, ta' Ferċiles, ta' Popol, l-Isbla Sabar, tant konna naqrawhom u nħobbuhom li konna kważi nafuhom bl-amment. Li ftakar ta' Popol kienet tibda x'fiera ta' raġel għandkom ħej, illum qadet, iridu jiġbru l-festa, iridu kampu sptar, jixtu spenti għal-banda, nagħmlu fiera. Bl-amment nafu konna. Però mbagħad apparti l-istejjer, dal-kodba kellhom xi ħaġa oħra affaxxinanti, l-istampi. Tiftakruhom? Xogħol l-artist Robert Caruana Dingli. Illum forsi aktar jissemmaħuh Edward ir-ritrattista ċelebri. U forsi naħabba l-kobor taħuh Robert ma jissemmix daqskemm jistħoqlu. Imma naċċertawkom li bis-saħħa tal-stampi tal-ġabra ta' Ward Robert daħal ġo qalbu ġo qalb ħafna tfal u aktar minn ħuh. Nazzarta ngħid li l-istampi bil-Billman u l-awkod minn l-isbaq li qed ħarġu mill-idejn tal-artist Malli. Linja nadifa li tibvjaġġa bl-akbar naturalezza mal-anatomija ma t-tiknix tal-ilbisi u ma t-skuk tad-siġar. Kieku bħalissa narna laqajnej jekk nista' narġa' nara l-istampa tal-istorja teżor moħħi u nirmaħ li x-xieħ u s-sodda tal-mewt bitlet ulidu ġuventur indawru miegħu u noħxa nara t-tikmix fuq il-liżar. Kull daqqa perfetta u ċerta minna nifisha. Però mbagħad wara 34 sena fl-iskejjel kien wasal iż-żmien li l-sejsila tagħmel post tal xi ħaġa aktar aġġornata. U bekk twielet is-sejsa den film li forsi minnkom min jiftakar aktar. Għall-istampi kien tqabbad l-artist Joseph Mallija, artist virtuoż ismu mill-aqwa li kien ipiġi bil-ħabba u kien kapaċi jidħol f'dettalji u rqaqat li kważi tħossom jaqtawlek nifsek. U barra minn hekk dawn l-istampi kienu maħdumin bis-sistema ta' spot color ġifieri iswed u kulur ieħor. Allura l-artist trid li barra jpiġi l-istampa jimblokka wkoll il-partijiet li kull ġejjin bil-kulur. Fil-fatt tant il-ġabra ta' Ward Robert Caruana Dingli għandu xi stamp maħdumi din is-sistema. B'sodisfazzjon ngħid li rnexxielna akkusta kopja f'dawn it-tliet sensiliet tal-White Time Reader, tal-ġabra ta' Ward u tad-Delfin. U qegħdin għandi bla Barozza. Għax fihom m'hemmx fuliti biss, imma hemm l-esperjenzi tiegħi kollha ta' meta kont żgħir. Għax kif jgħidilna Franz Kafka, ħafna mill-istejjer joffrulna ċavetta ta' kmamar mhux magħrufa fil-kastell ta' Qalbla. Ħafna minn dawn l-istejjer, il-frejje fil-ferites, għandhom sehem fl-iżvilupp ta' tfal u wisq aktar milli forsi nistgħu nimmaġinaw. Darba Albert Einstein kien qal tridu lkolkom tfal intelligenti, aqrawlhom il-ferites. Triduhom aktar intelligenti, aqrawlhom aktar ferites. Għax waqt li tfal ikun qed jieħdu gost bir-rakkont, l-istorja tkun qiegħda tespollhom għal għażla rikka ta' vokabularji, għal kostruzzjoni tas-sentenza, għall-istruttura tar-rakkont għax kull storja għandha l-bidu, l-iżvilupp tagħha, il-climax u t-tmiem, u dan jgħin li tfal kif jaħsbu, kif jorganizzaw il-ħsieb. Anke l-elementi maġiċi tal-istorja jgħinu tfal fil-kreattività. Il-ħrejjef jgħinu koll it-tfal jidentifikaw dawk li jkunu qed iħossu il-fereħ, l-għejr, għall-biża l-imħabba jew it-telfien tal-imħabba. Imma fuq kollox, u forsi l-aktar importanti, kif dal-ħrejjef jgħinu fl-iżvilupp morali ta' tfal, fl-arfien bejn it-tajjeb u l-ħażin. Jgħinuhom jiġibdu lejn ġustizzja, il-kuraġġ, il-ħliena, is-sinċerità. U jgħinuhom iżommu kollu bozz mill-ħażen. Nistgħu jġibu ħafna eżempji. Ngħidu waħda għandi. Little Red Riding Hood. Tur li tfal għandhom joqogħdu attenti li min jafdaw. Għax l-apparenza taf tinganna daqsik tal-lupu li jippoża dan-nanna. Cinderella. Tur kif ruxa tal-dibba ħaninu b'qalb tajba anke meta jkun qed iġarrab l-inġustizzi. Hansel u Gretel naraw ifastru strateġiji intelligenti biex jiskalsaw il-periklu. Beauty and the Beast terġa' tfakkarna nħarsu lilien minn dak li tel fuq l-qoxra. Diabli Dakli, storja li toffri sapport li huwa warrab emarġenatu mod il-ġemp. U hekk nistgħu nibqgħu nsemmu storja wara oħra u minn kull waħda jisiltu passaġġi li jgħinu fi żvilupp ta' karattru san fost it-tfal.
Waħda mill-ikbar kwotazzjonijiet ta' qalbi dik ta' Philip Pullman meta kien qal "We don't need lists of rights and wrong, tables of do's and don'ts. Thou shalt not is so forgotten, but once upon a time lasts forever." Para minn hekk ħafna minn dawn il-ħrejjef tkun miktuba fuq livell differenti. Iġifieri, waqt l-istorja għat-tfal, bejn il-versi ikun hemm messaġġi li jifhmuhom iktar l-adulti. Dejjem nħobb li kwota lil C.S. Lewis meta kien qal storja tfal tkun tassew tajba meta mhix tajba biss tfal. Kien inkitbu teżijiet dwar Cinderella u Little Red Riding Hood. Hemm studjużi li saqsu għaliex it-tifla lil-lupu għadha toqgħod tgħid fejn kienet sejra. Għaliex donna ħadet gost taqbad parla ta' miegħu. U allura min is-seduċa li mlin. U l-kull raħmar tal-kappa tagħha jista' jkun simbolu ta' dbija li tifla ċarċar biex ridfu li tgħaddi l-adolescenza, għaż-żożija. U l-laqgħa mal-lupu tista' tkun simbolu tat-telfin tal-innoċenza. Dawn huwa kollha mistoqsijiet li tista' tqanqal storja li fuq il-wiċċ tagħha tidher innoċenti. Saħan saqsukom ftit li ma taħsbu li huwa l-isbaħ ktieb li qatt tinkiteb. Le, mhux il-Bibbja kif qed taħsbu intom. L-isbaħ ktieb li qatt tinkiteb huwa l-ktieb li prombit li kun jgħidulna biex ma naqrawx għax mhux tajdejna. Mela missieri fil-librerija tiegħu kellu xkaffa fuq net li fiha kien iżomm bil-kotba li ma kinux tajdejna. Jena qatt ma ddilli mir-ras il-tlanġibrat minnhom, għax ma kontx il-laħħas fuq. Imma darba missier għandna qed inħares lihom. U għamel l-ikbar żball li seta' jagħmel. Qal li dawk il-kotba kienu ipprojbiti. Jekk il-mulej qatt tagħmel żball, kien dak meta la dawn il-leva qallhom tistgħu tieklu bil-frott kollu tal-ġnien minn barra dik is-siġra. Kien qisu qed jistidilhom biex jilqu minnha. Kien qed jittantahom aktar missier. U missier mexa fuq il-passi tiegħu. Allura, perikola xogħol, kulħadd kien ikun mebi d-dar, kont inġib siġġu, ninterda panketta ċkejkra fuqha u nitla' ntawwalini lejn il-frott ipprojbit. Ma kelli bżonn l-ebda ser kien ittantani hemmhekk u ma skoprejt l-ebda tuffieħa, imma hemmhekk skoprejt Lady Chatterley's Lover ta' D.H. Lawrence. Keddu raġu, missier jgħid li ma t-tixabda ta' dalija, bax pastajt li fem ġej minnu. Mux mħabba l-istorja, imma l-istil letterartu l-Inglis kient inwas għalija, imma komplejt naqraħ. Għax kont qed naqra ktib ipprojbit. U naqra bit-tama li s-siktoma tajba xil-kien. Imma bqajt ma fimġej. U ma lajt l-interess fih u erġa' d-dor tar-raġel dil-għalus bil-Ispanjoli. Imma meta bdejt nikber u l-ormoni bdew jagħmlu tagħhom, kultant kont nerġa' niftakar fiha. U għadora kont nerġa' nġib is-siġġu u l-banketta għaxan kien bit-tfleta xorta bqajt niġi bżonna u nitla' ntawwal indika il-famuż ktieb. U bil-mod il-mod tgħid tifhem xi ħaġa, jew fim dak li rid insomma. U kont qed nieħu gost illi kultant inħossni imkexkex u kważi skandalizzat. Iva hekk għandu jkun dik ipprojbit, jekk ma tħossokx hekk ma tkunx timmertaħ il-projbizzjoni. Min kemm kont baqrajt wara, ebda ktieb ma tal-leġitament li tagħni dak il-ktieb. Li kont inni dubita jtiex qed nifhmu sewwa, imma li bqajt naqrah u naqrah għax naf li mhux suppost qed naqrahx. U mid-dara mhux missieri biss kien jaħseb hekk. F'Novembru tal-1960, Penguin Books tresqu qudiem il-qrata tal-Ingilterra, akkużati li kisu l-att li kkundanna l-kitbu x-xjena, propju meta ppubblikaw Lady Chatterley's Lover. Il-prosekuzzjoni argumentat: Is it a book you would have lying around your house? Is it a book you would even wish your wife or your servants to read? Xtaqbad issejjaħbu, argument bħal paternalista, elitista,
Anakronistiku, x'taqbad tajlu sanktimonju? Argument li kien ġie irretikolat posta drabi. Imma Fiza resqet diversi kittieba u akkademiċi biex jixhdu, fosthom Ian Forster, Helen Garner, Richard Hogarth, Raymond Williams, li kollha argumentaw dak li ktieb kellu valur letterari u meriti artistiċi mill-aqwa. Wara biss 3 sigħat ta' deliberazzjoni, il-ġurija ħarġet b'verdett ċar u unanimu, mhux ħati. Dal-każ kien qajjel ferment kbir u tqies bħala rebħa assoluta għall-libertà tal-espressjoni fil-kotba. U naturalment wara dal-każ il-ktieb beda jinbih bil-miljuni. Il-kundanna u saħansitra l-ħuq tal-kotba għandhom storja twila. Kull stat fundamentalista u kull reġim dittatorjali waħda mill-ewwel restrizzjoni li għamilha proprju dik li jikkundanna ċerti kotba. Jibżgħu mis-seta tal-ktieb li ddawwa l-imħuħ li anqal popli sħaħ. Għax kif jgħidilna T.S. Eliot, l-għan tal-letteratura huwa dak li jibda bid-demm fil-inka. Biżżejjed insemmu kif il-Ġermanja eżista kienet ipprojbixxi anki l-kitbiet xjentifiċi ta' Albert Einstein, dawk ta' Heinrich Heine, il-ktieb All Quiet on the Western Front ta' Erich Maria Remarque. Mhux ta' bxejn li l-istess Heinrich Heine kien ħareġ bil-frażi famuża: dawk li jaħarqu l-kotba fl-aħħar mill-aħħar jispiċċaw jaħarqu lin-nies. Fil-fatt din it-tema jiftaħ fuq għall-kittieb Ray Bradbury fil-ktieb tiegħu Fahrenheit 451. F'dal-ktieb ipiġġilna soċjetà totalitarja u dekadenti li tant kienet trid tikkontrolla n-nies li ma kienx tridhom jaqraw. Tant li kien hemm grupp ta' firemen, mhux pumpiera dawn jitfu n-nar, kienu firemen li jaħarqu l-kotba u joqtlu jaħarqu lin-nies li jkollhom il-kotba ġod djar tagħhom. Il-lista tal-kotba li xi drabi kienu ipprorbiti hija interminabbli. Biżżejjed insemmu ftit bħal 1984 ta' George Orwell, Brave to Word ta' Huxley, Dukolak Archipelago ta' Solzhenitsyn, Satanic Verses ta' Rushdie tiftakruha il-Patwael, dak il-ktieb ta' Salman Rushdie kien ippubblikat fl-1988. Sena wara, sew fi frar ta' 89, l-Ayatollah Khomeini tal-Iran kien ħareġ il-famuża fatwa. Ordni biex Rushdie jinqatel. Antu jgħid li Rushdie tingħamel 10 snin mistoħdi. U anki wara li tneħħet il-fatwa, l-estremisti baqgħu qed iċċuh. Tant li fit-12 ta' Awwissu ta' 4 snin ilu. Waqt li Rushdie kien New York biex jagħmel lecture, u wieħed minn dawn l-estremisti ċebtu Ħati Matar, Amerikan Lebaniż, kien tara fuq il-pal u ta' 15 daqqa ta' sikkilina puċċu fuq us sidru. Bl-Iraq u Rushdie baqa' ħaj, għalkemm kien telefidda ta' għajd waħd. U nistgħu nsemmu kotba oħrajn li kienu ipprojbiti bħal Ulysses ta' James Joyce, Brave New World, The Adventures of Huckleberry Finn u anki il-ktieb Alice in Wonderland. Iva Alice in Wonderland huwa ktieb minn dejjem għajjem minn kontroversja. Fl-era Vittorjana kien ipprojbit għax kien jemmu li ktieb tfal għandu jkollu messaġġ morali ċar u tont, mod ibli marfa, issu ktieb tad-dutrina. Kienu qalu li dak li ktieb qiegħed jirredikola l-awtorità. Anke l-awtorità kienet biss reġina tal-karti tal-logħ, imma reġina dejjem reġina. Kien sinejna dawn ukoll kienu qalu li Alice in Wonderland qed jippromovi d-droga għax naraw l-Alice jkoll faqqura u tixrob likwidu misterjuż li beħtieġ kien. Fil-fatt eqreb lejna, fl-1967 il-grupp Jefferson Airplane kienu ħareġ il-kanzunetta ta' White Rabbit kien titkellem dwar id-droga b'referenza diretta għal Alice in Wonderland. Il-fatt anke il-kanzunetta kienet ipprojbita. Per l-ikbar kundanna ġiet biċ-Ċina fl-1931 għax kienu rabu dik kbira li l-annimali jitkellem. Ħassew li dak kien insult lill-dinjità tal-bniedem għax tkisser l-frontiera bejn l-uman u l-annimal. Dan ukoll kien iftakar li Father Pinker sarġi minn Glott kien jgħidilna li jekk trid tibda kors ta' filosofija, ibda bidli taqra Alice in Wonderland. Imma apparti dal-tip. Fl-Amerika Puritana kien hemm żmien anke bibbija kienet ipprojbita minn ċerti skejjel minħabba xeni ta' sessu ta' violenza.
U allura pajjiżna lanqas maret jibqa' lura mhux hekk. Fl-1967 il-kittieb Desmond Morris kien jgħix Malta. Meta ppubblika l-famuż bestseller tiegħu The Naked Ape. Imma ma ħallewx jibgħat iġib bil-ktieb tiegħu stess. Għax dak il-ktieb kien fuq il-lista tal-kodba projbiti. Mid-dera għax-xalina rjena ma jtunu jippermettu. Immaġinaw il-kittieb ma tħallef xaqgħu dak li kiteb huwa stess. Ma tiftakar f'każ ieħor. Mela xi ħadd kien bagħad iġid il-ktieb ta' Milan Kundera Immortality. Imma l-post żammutu. Għax dik il-ħabta l-post Master General kellu s-seta li jżomm u anki jiddistruġġi l-kodba li fl-opinjoni tiegħu jkun indeċenti. U ta' farża dan it-tip. Għax xi ħadd biżball il-kelma immortality qra immorality. Iġifieri dawn kienu jżommu ktieb mhux fuq il-kantonut, imma sempliċement fuq l-isem. Alla ngħid jiena jistgħu jżommu wkoll ktieb ta' tfal Black Beauty. Għax minn flok żiemel Black Beauty jaħsbu wara sewdi li kollha para qajmu mejtin. Jew inkella jaslu jżommu wkoll ktieb Criminal About. Għaliex ngħiduha kif inhi. Qatt ma se taħlef jaslu jagħmlu kett irġiġġod għajsa waħedhom. Mela meta kont fir-raba' sena tal-iskola sekondarja kien bi esperjenza isbaħ minn tan-lej diċetelis nader dan is-sirl. Mela kellha mdej tal-kebsi. Kien kien qatt tradizzjoni kollha bil-qiegħda waħdu wara d-desk iredden bla ma qatt jiċċaqlaq minn postu. Jien nammetti fix-xjenzi qatt ma tajjeb. L-unika kimika li kienet interessani kienet dik tbaqbaq fil-kaldarum tas-saħħara ta' Snow White. U naħseb ħafna nisħabi kienu jaħsbuha bħal. Għax waqt l-għalli kellek iredden waħdu kien ikollna xalata. Mi jkoll il-ħobs, u min jagħmel il-ħower, u min jkoseb puzzle. U darba anke kien hemm wieħed illi qatt jipprattika waħdu dak li kont rajt fl-indiċetelis rater. Imma darba kien ħbisħa. U għaddili ktieb baxx minn taħt impam. Kien liks jkollu bi brown printer. Taħtu u bqalit immeraviljat. Ma taġ każ tal-kitba imma tal-istampi. It-tiglu kienu żewġ keljiet li qatt ma kont smajtu qabel. Kama Sozza. Dixettu. Jekk il-lejdi ċetelis lada kultant kien ambit u jħallik tibqa' tallaw pliżże. Dan kien jurib kollox ċaruton, issu zaq il-balena fit-tip ta' Pinocchio. U waqt l-għallim jipprovi għallibna t-tabella periodika u jgħidilna li l-ħadid kien effiju li ċomp kien bibi minn dak li ktib se tlab li kien hemm ħafna modi kif tagħmel is-sess. Jibkodna li l-kelb tnejn biss, jekk kassoltu u tal-kelb u l-kelba. Emma l-Kama Sutra bedjurini kien jekk tiġi talla saqajk wara darek u s-siroqda u tilwi warqok u tiżla l-kubtejk. U f'daqqa waħda bdejt inħoss l-vokazzjoni li nsir Patrick Capucci. Imma sabi hemm konvinċuji li biex tieħu kost massimu li stjoflek is-sess kien jekk tixtimxi fuq l-istruzzjoni tal-ktieb. U naturalment issib mara tkun akrobata jew kontorista professjonali. Dak li ktieb ħawwatni aktar mill-kimika kollha tal-għalliem. U meta ġiena l-eżami annwali kont tajtu karta vojta u fuq ktiblu biss Kama Sutra. Aħsbu t-tip, kemm kodba dawn il-bidu għal rivoluzzjonijiet siekta jew imqanqla. Bissejt immorru lura sar-Repubblika ta' Platun, ir-Repubblika ta' Platun, li dana post wejja oħra dana introduċa l-filosofija politika sistematika u l-ġustizzja. Jew kellha nsemmu Meditations on First Philosophy ta' Descartes li ħareġ bit il-frażi famuża I think therefore I am u kien ressaq il-kultura tal-punent lejn ix-xettiċiżmu, ir-razzjonaliżmu u x-xjenza moderna. Jew inkella Critique of Pure Reason ta' Kant li bikilna l-mod kif naħsbuha poler fil-nifsu. Kif il-moħħ ifassal l-libertà u poġġina l-pedament tal-filosofija ta' żmienna.
U hekk nistgħu nibqgħu nsemmu kotba oħrajn bħal-huma ta' Charles Darwin, ta' Einstein, ta' Freud, ta' William James, ta' Daniel Kahneman. Imma mhux il-kitba ta' din-natura biss bil-nom kif rastuha, imma anki kitba ta' natura fittizja. L-Iliade u l-Odissea kerimu b'mod ġdid dwar l-eroiżmu u l-prezz li konna nħarsu għall-glorja. Hamlet, Macbeth u King Lear tkellmu dwar l-ambizzjoni u s-seta'. The Brothers Karamazov, Crime and Punishment, ukoll tħarġu b'mod ġdid dwar is-sens ta' ħtija, ir-responsabbiltà morali u l-fidi. U hekk nistgħu nibqgħu nsemmu kotba oħrajn bħal-huma War and Peace, Gulliver's Travels, Oliver Twist, Star Times, Don Quixote u Don Quixote ta' minn ngħidu li għadu żomm ir-rekord tal-aktar ktieb fittixju għat-tibbieħ 500 miljun kopja. Metamorphosis, In Search of Lost Time, Beloved, Lord of the Rings, Frankenstein. Li forsi konna nsaqsu kif kienet tkun id-dinja mingħajr dawn il-kotba? Kif kienet tkun it-tfulija tagħna mingħajr Peter Pan, Blatino, mingħajr Within the Willows, mingħajr il-kotba ta' Peter Potter. Konna hemmhekk li d-dinja kif tkun ibqar aktar mudlanu u bqal bliżjed kif tħabbat. Imma mbagħad jitfaċċa Mark Twain u jgħidilna biex noqogħdu attenti li ċentu kotba. Bis-soltu umorismu nidjisitu jgħidilna be careful about reading health books, you may die of a misprint. Peress li il-briedem sa nittellem id-duna kemm il-ktieb huwa l-fus intern li fuq id-dur is-soċjetà tagħna ara middejjem kien hemm daw illi taw ħajjithom biex isalvaw il-ktieb. Fil-gwerra tal-Bosnia, meta fl-1992 il-qawwiet seri li kienu mbombardjaw Sarajevo, il-librerija pubblika kienet ħadet in-nar. Kien fiha madwar 2 miljun ktieb u manuskritt. Imma l-poplu u kittieba u akademiċi minn dejjem mill-ewwel ġrew lill-librerija, iffirmaw katina umana u bdew jgħaddu l-kotba mrita l-oħra bit-tama li jsalvaw dak l-istgħu minn dak il-wirt imprezzabbli. Waqt kif it-triq snipers jisparaw fuq in-nies u joqtlu il-kumija raw għaddej. Kien kaxxar meta l-poplu literalment ċarċar demmu għal tieb. Fit-tieni gwerra, l-istess, il-priġunieri Lut ta' din il-ghetto fil-Litwanja kienu taqabdu jissokjaw il-kotba qabel jaħarquhom. Hawnhekk ukoll iffurmaw grupp li aktar tarba jissejjaħ bħala il-Brigada tal-Karta. Li dan bdew jaraw tifjan biex jaħħu l-kotba ġo ħwelliġhom, jitfuhom wara l-ħitan, jorduhom ġo l-kantini u daw akluma stess kienu qed ibatu l-ġuħ bit-tibbida tal-mewt fuq rashom. U wara blejna, meta fl-2012 l-estremisti Iżlamiċi kienu okkupaw Timbuktu, kienu wkoll bdew ikistu jaħarqu dak koll ma kienx jappartjan dinja tal-Iżlam. Imma hawnhekk ukoll iffurmaw grupp ta' salvataġġ li bdew ukoll jaħbu l-kotba ġol ixkejjel tar-Ross, ġol kaxxi l-Ossieda u joħorġuhom klandestinament fuq id-dar tal-Fbini u ġol kaxxi u ġol karozzi. Waqt li għaddu bit-checkpoints jibrisku għal ħajjithom għax min inqabad bil-kotba kien jinqatel dak il-ħin stess. Però rnexxilhom isalvaw madwar 300,000 ktieb u manuskritt. Xi wħud minnhom kienu jmorru lura madwar 700 sena. Jiġifieri dan kien każ ċar meta il-poplu litteralment ċarċar demmu għal ktieb. Anki taħt kundizzjonijiet terribbli. Imma mbagħad ironikament ikollok kittieba li huma stess talbu jinħarqu x-xogħlijiet tagħhom. Hekk kien għamel Franz Kafka, kien talab li jsieħbu Max Brod, għallu wara meta mmut għallu aħraq il-manuskritt tax-xogħol kollu kien għadu mhux ippubblikat. Tal-anqas sieħbu ma onorax ix-xogħol tiegħu u bekk ġew salvati korba bħal Betrayal u Rikasja. Però manuskritti oħra ma messuthomx ġieri xtorti u nħarqu ċerti manuskritti ta' Virgilio, ta' Nikolaj Gorgo, ta' Thomas Hardy, forsi għaliex dawn tant kienu kittieba perfezzjonisti li kienu jħossu li forsi dak ix-xogħol ma laħaqx il-livell li kienu rivu huma.
Il-ktieb barra minn hekk tkellim fuq il-maġija tiegħu kien darba issa jiena, imma għandu maġija oħra ktieb. Dik li ġamna f'dawħ. Dik li nemluħ anke kull ħrafa ta' tfal, dak il-mument maġiku tal-qalb, il-ktieb jiġbidha lid-dinja tiegħu u nafdawh. Anke ma naqblux tiegħu. Il-ktieb kapaċi jisseduċina. Nemlu li kapaċi jisibilna l-kelma maġika li tiftfilna l-art ta' Alibaba, li daqqana mal-ġenu tal-lampa li għatanna xewqatna kollha. Semmejk ħafna ħodba katoliki, pero ma rridx ninsa nsemmi wieħed partikolari. Il-Bibbja bl-istampi. Kien l-istampa minnhom li mkontniex baqgħet inħares leha. Dik tal-annimali deħlin tnejn fl-arka ta' Noè. Żewġ iljumpanti u żewġ iljuni u żewġ ġiraffi kollha mixjin bil-galbu tnejn wara xulxin. Mhux kif konna nidħlu l-iskola ħana isna ma xtabendu, imma dawn proċessjoni tnejn. U jiena rħili l-immaġina li xilkien fil-kju kien hemm par panda u par pilgwini u żewġ teqniepet u żewġ teħneżer l-art u żewġ buarwin u anke żewġ baqqiet u żewġ qamliet. Darba ommi kota tela kif? L-arka ta' Noè li bnu ma kienu xieklu l-ċejf. U lajt li ma jeklu fil ġinieten. U għamnu għalfin miraklu. U l-kelma miraklu kollha s-sotnu kalteb mhux hekk. Anke beda kortajdela ma kif miżewġ fasoli ta' ġatti kibret dik is-siċra mill-art tas-sema. Maġija. Somnek tiret nitlob skuża l-mulej li qisna qed inqabbillu l-marat tad-duluvju ma' żewġ fasoli ta' ġakki. Skużani mulej b'doffiża intenzjonata. All right. Imma jena il-maġija mill-lejjen tintrigani, il-maġija tal-mitoloġija. L-Alla tal-Olimpu jiġġieldu bejniethom u jiflu n-nies f'siġaru fil-ċilif. Aronna qudiem Mosè jibdel bastun tiegħu f'sepp. Zeus jibbidel f'ċinju biex jisseduċi lil-leda. Aronna jwaqqaf ix-xemx. Il-kodba mingħajr doża ta' maġija ma jibqgħux isaħħruna. Anzi aħna fihom infittxu l-maġija nħossuha nieqsa minn ħajjitna. U mbagħad il-maġija tgħaddi li ktib għal ieħor. Waqt li Odissew kien fitriqtu minn Trojaliteka safa nawfragat fuq gżiridna. U sekli wara fitriqtu l-Ruma San Pawli ddeċida bħalu u spiċċa fuq x-tuttana u dwal. Għall-inqas Odissew kien aktar ħlil magħna u ma qalilniex barbari bħalma qalilna Salluqa għalkemm ma nafru minnhom kelli raġun. B'apoloġija lil Pawlili kollha, all right? Meta għednina imħares mill-ġdid li dawn il-kodba ta' hawnhekk u nara msikta, niftakar bl-ħrafa ta' żbejħa rieda ta' Sleeping Beauty. Għax bħalissa dal-kodba ukoll jinsab sitka. Ħarsu lejna b'mod ċas, jisoqgħod jissemmen u jibdew soħat qatteru għal l-biraqqa. Għax il-ktieb mingħajr il-qarrejja isu mużika miktuba fuq il-partitura ma qatt ma tindaq. Jew ikelli jsajjar biex qatt ma jittikel. Meta jiena fil-librerja tiegħi jkolli ktieb li ma nkunx qrajtu u nħossni ingrat. Ħadd isu Santa Claus ġie ħaffad durandi biex idintrigar. U jiena ħallejtu fuq l-għadwa. Issa nammettu illi veru għaw importanti nies illi ħarsu l-ktieb bħala tiżjin bħalli kieku kien statwetta jew vażett. U dan mhux illum biss kabux, anzi fis-seklu 18 u 19 fl-erja Ġorġjana u Vittorjana, anzi kienet moda illi kienu jimlew keppu sinju jimlew l-iskaffa tal-libri tappu bil-qxum tal-kodba. Kodba vojta, kodba forz, kodba ta' parsi. Itzma bla ruħ. Libreriji mimlin bil-katalati, katafri pittrati u ndarti bid-deb, bħal-mumja Eġizzjani fl-wiet tas-slati li ma xorta katafri. U kultant issib għandu jħarsin lejn iktik b'dan il-umor. Ħabib tiegħi li kellu ħanat tal-kodba, darba kien qali li kultant imur xi ħadd għandu jgħidlu nsejbla kodba kara ta' xafa l-porzjoni. Ixjoqogħdu lu tajjeb ġolli xkaf. Waħt oħra kienet marre biċċa drab mostra mill-purtier tas-salott biex imakkat qabbel xirq tal-kodba. U wieħed ieħor kien xtaqa' jsitla xtara 12 kopja tal-istess ktieb. Għax fa' grazzja mal-qoxra bil-ġidda u l-indolatura bid-deb. Ikun qisu jinnaf tara 12 burger biċċiet sħadhom takeaway jiddaru ma tlaqas diskiru.
U allura nimmaġan li jiena dawk it-tnax il-ktieb kollha l-istess għallew innef kemm ħadu gost. Ixħadd jixtruhom, adottuhom familja waħda ishom li Ġakob. Imma mbagħad meta raw qatt ma ta' każhom, qatt ma rid jisma' x'għandhom x'għidulu, waqgħu fil-muta unser kif jitkellem. U l-oħrajn li kellhom il-qoxra taqbel mantus tirkassawot, bil-mod il-mod insew min kienu, tilfu l-identità u bdew jaħsbu li huwa purtija jew taqid. Kull meta nkun f'xi skola niffirma il-kodba ta' tfal, ġieli jasbu xi tfal ħdejja bi ktieb imarraq u mkavar. U b'mistħija jgħiduli, skużani ta' għax dak intombi. U jien ngħidulhom dan huwa l-isbaħ ktieb li qed nara. Hekk għandu jkun ktieb jgħaddi min tal-oħra, jitarra, jitaffeċ, jitkemmex bħal bidwi li qatt ta' ħajtu kollu jaħrat l-eliqi u jaħsad il-qmuħ. U jekk ikun ktieb tal-isfola forsi kollu truf fil-wien u xi notamenti bil-lapis fil-ġeb ikun qed jurik li ktieb sa parti mill-qarrej. Anke jekk kittib teomiet, jiktib baqħaj, bis-saħħa ta' qarrej. Issa jiena ma rridx nippundaw mal-il-mil jakkuma l-kotba minn għal meqrom, għalkemm Umberto Eco issejjaħ din l-attitudni bħala anti-librerija. Imma l-istess Umberto Eco jgħidilna li l-kotba mhux waqrija jirrappreżentaw dak li għadda ma nafux. Allura kabbru fina sesta umiltà u anki kurżità. Jista' jkun li nsobu fil-librerija xi fatt kunu naf xi ħadd tażis illi tajhomna. Ktieb mhux moqri jirrappreżenta mhux dak li aħna, imma dak li nixtiequ nkun. Nistgħu ngħidu li ktieb mhux moqri huwa intenzjoni tajba moħbija beżgħet koxriet. U bagħad hemm dawk li jakkumralu l-kodba mhux għax iħobbu l-qari, imma xi jħobbu l-idea tal-qari. Imma mbagħad naħbu ma ninsax li ktieb jista' jkollu qumsu ieħor. Trid toborità bit-tajmer waqqaf il-molva l-maktib. Għandek karta fuq mejda qed tubżaltillek bir-rieb poġġi t fuqha. It-tavolina ftit soppa poġġi t taħta. Il-kelliem ta' tit-taħdita qed taqab biżilek u tabnu t rasu. Min qal li ktieb qed hemmhekk biss biex inqara. Jiena ma nafx immulej xoqgħod jagħmel fil-ħin liberu tiegħu. Emmina nimmaġina li wara li jifli u jarbel il-petizzjonijiet kollha li resqu l-anġelu qaddisini, war li teħab bir-rasu biex jara kif se jikkalma t-tensjoni fil-vant nofsani u jispiċċa qaffet il-baffi għax dawk m'għandhom kwiet qalb. Wara li anke jaqra t-talb tal-Maltin, għax dawk ukoll dejjem iridu. Naħseb il-mulej jien joqgħod jaqra. Min jaf x'joqgħod jaqrux? Ma naħsibx li joqgħod jaqra l-Bibbja, għax dik diġà jaf x'fiha. Jekk jaqra t-Testament l-Antik, naħseb illi Ġesu ħani kif ħawdu kollox, ma naħsibx la Ġesu ħani. U jekk jipprovi jaqra t-Testament il-ġdid jgħid ma kif baqgħu ma fehmu xejn. Il-qaddisin jersku jippreżentawlu ktieb tal-biografija tagħhom. Jiffittaw, kważi jtemmurulu ħalli jaqrah. Imma l-mulej jgħidulhom u issa jem mhux diġà naf x'għamiltux m'għamiltux. U mhux biss seta' tiegħi wettaqtu dak il-mirakli kollha. U mbagħad ibaxxi leħħu jgħidulhom u bejnietna intom tafu daqs li ħafna minn dak li miktub u fit-tibzju aktar milli kieku inkiteb lejja jien. U għal dil-kelma ħalluh daqsxejn li kwietu. Ħafna mill-kittieba meta jidħlu bil-kanċell tad-depilju ġewwa jerżdu jiġu jippreżentaw l-ktieb tagħhom iffirmat. Hekk kien għamel James Joyce, resaqet kopja tal-Ulysses. Dan mal-mulej qallu. U taħseb li jiena wara ġurnata xogħol nipprova nsolvi l-problemi tal-univers se kollha ftit loqgħod niġġerra ma' Leopold Bloom fit-Traqqat Dublinu. U jixkat il-ktieb fuq il-bunselli kollu ħdejn tarġet tat-troll. Naħseb li qallu hekk għax kien qara l-kritika ta' Virginia Woolf. Jiena ma nafx il-mulej x'joqgħod jagħmel fih il-libru tiegħu, imma għandi suspett. Naħseb li joqgħod jaqa' l-ħrejjef tal-aħwa Grimm ta' Hans Christian Andersen u Aesop. Joqgħod jixxenna għatfulija l qatt ma kellu. Għax il-mulej qatt ma kien tifel jew tifla. Kien dejjem dak li hu. U allura jsejjaħ il-libru ma' ġew. Għidu
Meta kont fid-dar ta' Nazaret, Giuseppe għadralek istorji minn dawn. U bru jifexxik ruħedlu xirti teppa, ma taf li daw kienu għadhom naqqas bissu jinkidbu. U iva, imma għad tirrakkultalek istorja. U bru xengar rasu jgħidlu, insomma miskin ma tantx kienu kollu ċansi dak kien dejjem isammar jisserda miċana mixkatla u jagħmel mill-ċotti u sajjer li kollha mokk l-istejjer kien ikollu. Tant laħjam mela ersa ħall naqra li għada minn dawn. U l-mulej ġibet ktieb minn dawk li kollu ħdejn it-tron u joqgħod jaqra l-istorja ta' Rapunzel jew tat-tifla l-kedibet fis-sufalin. Darba nserta għaddej minn hemm ċertu patri Ġiżwita Malti li meta semgħu jaqra dal-ħrejje daħal jiġri qudiemi taħt tib tiegħu qallu mulej la darba tħobb taqra dawn l-istejjer aqra xi ħaġa mill-pajjiżi. U bekk il-mulej sar jaf ġaħan bit-tifla l-karta ġiganta u biex jeħmet funġolar. U da kollu li tani idea. Meta sar żmieni u nsibruh quddiem il-kanċell tad-deb, beħsib nieħu ktieb partikulari tiegħi. Li ksih bil-drum paper biex l-istampa tal-qoxra ma timbarazza lil ħadd. Nagħtih il-Pietru jgħidlu ħaħa mur poġġieħ fl-aħħar karġa tat-tron tal-mulej. U sadattanti noqgħod bil-qeda fuq l-għad waħed il-kanċell tad-deb u noqgħod naqra Peter Pan jew Bużewdu Bozz. Noqgħod hemm nistenna u nistenna. Għalija bil-qeda fuq l-għadba biżżejjed. Ma nippretendi xejn aħjar minn hekk, basta ikoll li ktieb f'idejja. Grazzi ħafna.